Mela, tajjeb. Jien għamilt sena fil-Kumitat ad Interim, u mbagħad żewġ kumitati oħra b'elezzjoni insomma. Kien żmien sabiħ ħafna, ġifieri kien żmien li ffurmani, żmien li għallimni, żmien li nittama li qsamt ma' ħadd ieħor daqs kemm irċevejt. Kien hemm dak iż-żmien fej anke tal-inqas għal sħabi kont klient tal-għaqda. Li bej kienet ċaġa sabiħa ħafna, unuru ċaġa sabiħa li jafuni għalhekk biex ngħidlek. Fl-istess waqt kont nibża li isni nibqa' marbuta ma' laqda biss, għax anke laqda ma tistax timxi l qudiem jekk tibqa' marbuta biss ma' ċerti membri tagħha. Kien żmien sabiħ ħafna, ġifieri għamilna minn kollox, ħafna li ma rqadniex ukoll. Kien żmien fejn iltqajna u tallimna ma' minnu ikbar minna, imma wkoll iltqajna ma' minnu iżgħar. Kien kumitat ftit partikolari fi żmieni għax mhux kulħadd minna kien għadu student biex ngħidu hekk konna mxejna ftit iktar il-qudiem uħud minna kienu għalliema kif kont jiena. Huwa żmien li ma ninsa qatt, jibqa' dejjem f'qalbi. Il-gallettini waqt il-laqat, tot. Naħseb il-motivazzjoni tal-laqda stess jiena, isu ħanejtek laqda ġib laqda magħha speċi, u qatt ma jkollok biżżejjed minna. Naħseb kien żmien fej ħassejt ukoll li qatt fadalli x'nagħti. Ġifieri meta mbagħad ukoll ħassejt li kien hemm nies iktar minn kompetenti li jkomplu fej ħallejna, warrabt ukoll biex ngħidlek. Hija spiritu speċjali ħafna tal-għaqda fil-fatt, spiritu speċjali li ma nafx ngħidlek eżatt x'jagħmlu, ġifieri n-nies li tkun magħhom forsi l-attivitajiet tagħha, forsi l-istorja tal-għaqda, forsi l-istudenti stess, imma dawn l-affarijiet partikolari li jżommu għaddej fil-fatt. Kien hemm ħafna xogħol minn Dr. Bernard Mikallef u Emanuel Bsajla, dak li naf ngħid. Żgur li ħafna xogħol min-naħa tagħhom, imma wkoll konna kumitat ħelu ħafna b'żewġ nisa biss dak iż-żmien u mbagħad jiżdiedu n-nisa ftit ukoll. Kien żmien fejn fil-waqt li konna anke qed nivvintaw attivitajiet ġodda, idejat ġodda, proġetti ġodda, kien ukoll żmien fejn ridna nissudaw il-fondazzjoni tal-għaqda u naraw ftit minn fejn ġejjin, x'inhuma l-passi li nagħmlu, kien hemm xi teknikalitajiet li ridna nieħdu ħsieb. Biex hekk qisu r-rota reġgħet qabdet id-dur. Ejja ngħidu li qatt ma waqfet id-dur kompletament, imma biex ftit imbuttatura mbagħad qabdet ir-rankatura sew. U fuq ix-xiftukajt naraġni tal-għaqda kien hemm xi proġetti partikolari. Mela nipprova niftakar. Żgur li kien iż-żmien illi fih beda taħżiż, ġi proġett li għadu għaddej sal-lum il-ġurnata u s-saħħa illum il-ġurnata fil-fatt. Niftakar ukoll konna minna proġetti, attivitajiet ta' darba, fil-fatt jekk konna nqasmuhom tal-inqas anke kemm bqajtin fil-kumitat il-proġetti ta' darba, l-attività li ġietu marret, jiena fil-proġett li jirrepeti ruħu forsi fuq sena u proġett anki li jibqa' għaddej minn sena l-oħra. Imma kifet kien żmien fejn ridna nħarsu anke lejn l-istatut, ftit lejn is-sisien tal-għaqda, lejn affarijiet iktar tekniċi, illi fil-fatt titgħallem ħafna minnhom ukoll, titgħallem x'jagħmel għaqda. L-għaqda mhix is-sabiħ tal-attività, ġifieri faċli ħafna tmur attività tpoġġi u tieħu tazzambit u tieħu gost, imma fil-verità hemm ħafna xogħol xi jsir minn wara u mhux għal dik l-attività biss, imma kif qed ngħidu għall-fondazzjoni u l-itos u l-identità tal-għaqda stess. Li kieku kellek tagħti min li żżid attività għal-għaqda? Illa mhix għamiltli. Ma nafx nista' ngħid kollha. Waħda mill-isbaħ memorji naħseb tibqa' ta' meta fi żmien il-miliet, fi żmien il-Christmas on campus, meta konna nġibu l-fire engine fil-quad ġifieri, ħafna fras faru, ġifieri biss dak li jkun jara fire engine dieħla. Il-koordinazzjoni tal-Eli, ħalli għalih. L-istudenti entużjasti
Naħseb kienet attività sabiħa ħafna x'ma bqajniex marbuta mal-Malti. Ma bqajniex tal-Malti biss, ġara, daw tal-Malti jistgħu jagħmlu xi ħaġa oħra wkoll li interessanti u li ta' agost. Niftakar kont daħħalt il-kelba miegħi fuq il-kampus illegalment, għax apparentament ma tistax iddaħħal klieb. Ġifieri hemm ħafna memorji ħelwinek ma' din l-attività, isu kien mument fejn għażardajna ftit biex ngħidu hekk. Ma qed nipprova niftakar. Ma nafx naħseb tibqa' ħafna l-qalbi wkoll ir-rivista Leħen il-Malti li ta' min insemmuha speċi li baqgħet għaddejja u baqgħet tissaħħaħ u ħadet identità ġdida, ġifieri dik żgur li xi ħaġa l-qalbi ħafna. Forsi xi ħaġa li tibqa' l-qalbi mhux ħansemmilek attività waħda mal-gost kbir li kont nieħu u għadni insomma forsi mhux fl-għaqda ma f'postijiet oħra li nsib it-titli tal-attivitajiet. Kont għadni u nibqa' noxa nsib it-titli hekk tal-attivitajiet, forsi ftit oriġinali u ftit strambi. Dik kienet xi ħaġa sabiħa ħafna lija, gostek, żgħir imma li kienet tini sodisfazzjon kbir u laqda tatni dak iċ-ċans ukoll li nagħmel dan. Naħseb l-ikbar problema kienet u baqgħet li it-tesserati mhux sempliċement iferfru tessera u jifqu hemmhekk. Jiġifieri kemm il-darba din niltaqa' sal-lum il-ġurnata ma' nies li huma membri tal-Għaqda u nkun qed naqra l-bionota tagħhom x'imkien u jgħidulek għax jiena membru tal-Għaqda tal-Malti, ma xi fisser li inti membru tal-Għaqda tal-Malti li tħallas il-5 euro għada u 5 euro u tieqaf hemmhekk. Ġifieri di tfakkira lija wkoll għax vera meta tinqata' mill-kumitat mhux faċli tibqa' 100% hemmhekk bl-esiġenzi tal-ħajja biex ngħidu hekk. Ġifieri dik kienet sfida kbira u kważi iktar u iktar l-istudenti. U di ħaġa li sal-lum imma dat irrabjani għax vera mbagħad timxi l-qudiem forsi fil-ħajja eċetera, ma meta dek l-università għandek opportunità li tkun attiv, li timpenja ruħek. U naħseb bħala studenti tal-Malti u anke mhux tal-Malti għandhom opportunità tad-deb biex iħadmu t-talenti, l-arfin u l-impenn tagħhom. Ftit sigħat tarqat, vera niftakar żmien fejn kważi kont nitkessaħ, speċjali kemm norqod ftit jiena u kemm irnexxiel intella xogħol. Illum għandi bżonn ħafna rqat inwietkom. Le, kifet, tatni ħafna soddisfazzjon, għalmitni ħafna fuq kwalinkwe livell, għalmitni naħdem taħt pressjoni. Meta konna nagħmlu l-jum tal-lingwi Ewropej tikkoordina ħafna nies minn entitajiet differenti, imma titgħallem ukoll jien naf minn twaħħal vit għandi niftakar li kien talabni t-taċċi u ġibtlu t-takki. Ma semmijilkom forsi, għadni niftakar. Jew bil-kontra, għadni tissa ma nafx talabni u ġibtlu, ma kienx ħagost ħafna dak il-ħin. Ġifieri, u titgħallem jinnaf anki ċertu protokoll kif tmur ma' nies importanti, jinnaf bħall-President ta' Malta. Għadni niftakarni meta konna nidejna metamorfosi bil-barmil Noro Kladba li kienet mimlija naqra ħbiċ mhux ħażin. Niftakarni bil-barmil Noro Kladba ġifieri sa nofsija qabel ġejja l-President ta' Malta biex tara sabiħa u nadifa ġifieri biex imbagħad qastat kasa ma nsewx ara x'għamilna. Ġifieri tatni ħafna kif qed ngħid u fuq kull livell, ġifieri anke fuq livell editorjali huma ħiliet illi għadni nożżom sal-lum u forsi waħda mill-isbaħ affarijiet li tatni wkoll hija li naħdem f'tim. Illi tkun kapaċi taħdem f'tim, illi anke tiddelega li tkun kapaċi titlaq minn idejk u li meta jasal il-ħin ukoll tkun kapaċi terħi f'idejn ħaddieħor. Di għal-qalb immens għandi soddisfazzjon kbir. Apologija li se offendi nerġa' bil-ħaġa. Mela, darba minnhom l-ewwel ta' April li għen iddeċidiet li tibgħat email
lill-membri tal-kumitat, l-ewwel kont ittestjajta fuq 3 min-nies u mbagħad il-kumitat kollu. U għedtilhom illi ħabiba tiegħi tagħmel teżi fl-istorja u sabet dokument importanti ħafna li jgħid illi daċċertu Ġuże xi ħaġa x'kulħadd Ġuże kien jismu dak iż-żmien, Ġuże xi ħaġa nsejt tkun jom tajtu, kien għamel talba lir-rettur is-sena ta' qabel ma bdew bl-għaqda Briffa u Bonnici biex jibda din l-għaqda tal-Malti u r-rettur ċaħat it-talba tiegħu. U allura f'din l-ittra jgħid illi Briffa u Bonnici serqulu din l-idea tiegħu u allura kellu jkun dan il-bniedem illi il-fundatur li jkun marbut ma' isem l-għaqda. U battilhom issejdu li x'għandi nagħmel, speċi nġib kopja ta' dil-ittra, u bdew deħlin it-tweġibi. Imma ma ninsaqat it-tweġiba ta' Dr. Bernard Mikallef u ngħidha b'rispett ġifieri kbir jaf kemm għandi rispett leh. Kien kitbilna din hija xi ħaġa ta' urġenza kbira jeħtieġ illi nieħduha b'kawtela u naraw x'jeħtieġ isir. L-ewwel ġib kopja tal-ittra u niftakar bdew deħlin it-tweġibiet u bas l-aħħar qedtilhom li ċajta u mbagħad niftakar Dr. Bernard Mikallef stess kien qal li se niżżilha biex fl-ewwel ta' April ta' kull sena noqgħod attent minnek ma tmux tagħmilli xi ċajta oħra. Mort norqod. Le. Isem bqajt impenjata f'diversi jaqdiet, jiġi bqajt impenjata f'Inizja Med, illum il-ġurnata anki f'Ħela. Komplejt nallem, l-estejt il-masters. Għax ukoll kien żmien naqra delikat fi żmien l-għaqda biex nibbilanċja l-istudju, x-xogħol u l-għaqda fost affarijiet oħrajn ovvjament. Komplejt nikteb u komplejt naħdem mal-istudenti. Naħseb dik ħaġa sabiħa ħafna li anke jgawdu minna l-għalliema għalhekk jibqgħu żgħar għax jibqgħu jaħdmu ma' min żgħar minnhom.